L-Ewropa għandha dejjem tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tal-politika. Hekk qal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia flaqa mal-Viċi President tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew, Dara Murphy, li wkoll id-direttur tal-kampanja tal-PPE. Min-naħa tiegħu, Dara Murphy assigura lil Adrian Delia li l-Partit Popolari Ewropew se jkun qed jagħti l-appoġġ sħiħ lill-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Din il-laqgħa saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u hija waħda minn sensiela ta' laqgħat ta' tħejjija li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel flimkien mal-PPE bit-tħejjija għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se ssir fil-25 ta' Mejju tas-sena d-dieħla. Dara Murphy iltaqa' wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley. Matul din il-laqgħa ġie diskuss ukoll kif il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien il-partit li ħadem kien u baqa' favur l-Ewropa u bekk ġab ġid kbir għal Maltin u l-Awċin permezz ta' sħubija. F'din il-laqgħa ġie diskuss kif il-Partit Nazzjonalista bħalissa jinsab għaddej bil-proċess li jressaq aktar nies li jistgħu jkunu kandidati għal din l-elezzjoni biex jagħtu servizz politiku lil Maltin u l-Awċin fuq livell Ewropew. Il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew se tkun qed tiffoka fuq il-ħtiġijiet tan-nies. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kkummenta li l-MPs li jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew ikunu jfissru vuċi aktar soda u qawwija favur il-Maltin u l-Awċin foqsma importanti bħas-sigurtà, il-qasam soċjali, l-għajnuna lil dawk vulnerabbli u paga aħjar għall Maltin u l-Awċin.